Jekk edukatur, membru tagħna, ħajkun qiegħed jaħdem mid-dar minħabba li huwa mġie għalhekk, għax ovvjament qiegħed kwarantina, mela bl-ebda mod ma jista' jinqata' mis-sick leave tiegħu. Jiġifieri hemmhekk il-pożizzjoni tagħna hija ċara u l-pożizzjoni tagħna għamilni anke ċara mal-Gvern. Saħaq dan il-President tal-Union tal-Allima, l-MUT, Marco Bonnici, meta kien qed jagħti reazzjoni tiegħu ma' Net News għall-kwistjoni tal-lif tal-kwarantina. L-istat jieħdux passi oħra jekk ma taslux bħala trained unions. Bla dubju aħna trade union finalment għandna l-mezzi tagħna ta' kif ovvjament iwasslu l-messaġġ tagħna. Ġifieri aħna lesti għal kollox, basta naraw li nissalvagwardjaw is-saħħa u s-sigurtà tal-edukaturi kollha, membri tagħna u anke finalment tas-settur kollu. Mistoqsi dwar il-pożizzjoni tal-MUT dwar protokolli maħruġa mill-Gvern għar-ritorn tal-allima u l-istudenti fl-iskejjel, Marco Bonnici saħaq li l-implementazzjoni tagħhom hi waħda diffiċli u komplikata. Mhux faċli. Jiġifieri anke sempliċement jinna fil-1.5 meters bejn id-desks dik hija ovvjament miżura li hija diffiċli ħafna biex timplementa kullum kien bl-istess mod. Anke minħabba l-varjazzjonijiet ta' klassijiet u ta' skejjel u ta' numru ta' studenti. Għalkemm qal il-pubblikazzjoni tal-protokolli kienu essenzjali biex l-allima jaraw kif se jaħdmu, il-President tal-MUT konferma li l-Union ma kienx konsultata dwarhom iżda ngħatat informazzjoni biss. Rajnihom il-protokolli jew laqas tawna informazzjoni dwarhom qabel ma ħarġu, huma protokolli tas-saħħa ġifieri ma tantx għandna sej fuqhom. Il-Union se tkun f'pożizzjoni li tagħti il-fema tagħha dwar kif il-Gvern se jimplementa l-protokolli fl-aħħar qabel il-ftuħ tas-sena skolastika, anke fid-dawl tan-numru ta' każijiet attivi, ir-rata ta' trasmissjoni kif ukoll il-mod li bih il-Gvern se jimplementhom. Bonnici temm jirrimarka kif qed jiġu kkunsidrati wkoll bosta alternattivi għal kif jistgħu jaħdmu xorta waħda dawk vulnerabbli blan li kulħadd ikun protett, kemm l-istudenti kif kollha l-allima vulnerabbli.